Ħadd filgħodu, residenti waqdiet mhux governattivi attendew għal proposta rigward il-proġett tas Central Link f'Inħawi tar-Rabat u Ħattart. Il-proġett qed fil-proċess li jitwettaq sabiex itejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin, dan b'differenza għal gvernijiet preċedenti li ħallewh fuq l-ixkaffa għal 13-il sena sħaħ. Intant għal din il-protesta attenda wkoll l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li der jieħu ritratti b'daħka li ma bħala mad-dimostranti preżenti. B'reazzjoni għal din il-protesta, il-Ministeru għall-Infrastruttura qal li ser jibqa' jsostni u jikkomunika l-fatti dwar dan il-proġett fejn fost oħrajn qal kif mhux minnu li dan il-proġett ser iwassal għal ħerba mis-siġar kbar fl-Inħawi. Fil-fatt tal-kontrarju ta' xnijat hemm barra, l-istess Ministeru qal li l-ebda siġra mit-tela tas-Saqqajja miset inqala u li b'dan il-proġett ser jinżraw 285 siġra iktar milli hemm illum. L-istqarrija qalet ukoll li fuq kollox il-proġett tas Central Link se jnaqqas b'50% l-ħin ta' stennija għal eluf ta' karozzi li jgħaddu minn din ir-rotta ta' kuljum. Dan se jwassal sabiex l-emissjonijiet u t-tniġġis fl-arja jonqsu b'66%. Il-proġett se jinkludi wkoll 51,000 metru kwadru ta' żoni pedonali u ta' spazji miftuħa biex jitgawdew mill-pubbliku. Dan filwaqt li se jkun hemm ukoll infrastruttura għal mezzi alternattivi bi 11,000 metru kwadru ta' korsiji għaċ-ċiklisti. Intqal ukoll kif fir-rigward taż-żona il-Gvern diġà ħal pass tas-sensibilta meta naqqas b'57% l-art agrikola li kienet se tittieħed fl-2006 minn amministrazzjoni preċedenti permezz tal-pjanijiet għal bypass ta' Ħattart. L-istess qarrija żidet tgħid kif dawn huma kollha fatti konfermati minn sindki differenti kif ukoll minn maġġoranza ta' nies li jgħixu fl-Inħawi u li diġà fehmu l-importanza ta' dan il-proġett. Madankollu l-istqarrija temmet tgħid li l-Gvern jirrispetta u jieħu nota ta' fehmiet differenti minn gruppi differenti dwar kull tip ta' proġett infrastrutturali. Fl-istess ħin jemmen li d-deċiżjonijiet għandhom jittieħdu fl-interess nazzjonali biex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' residenti, inkluż tal-lokalitajiet ċentrali ta' pajjiżna li jixraqilhom jgħixu f'aktar sigurtà, b'inqas torbju u barja iktar nadifa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.